Mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena, aktar minn 28,000 żagħżugħ u żagħżugħa li għandhom bejn is-16 u l-20 sena se jkunu jistgħu jużaw it-trasport pubbliku mingħajr ebda ħlas. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport Ian Borch f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ta' dettalji ta' kif se taħdem din l-iskema. Dr. Borch qal li ż-żgħażagħ m'għandhomx għax japplikaw, iżda jrid ikollhom tal-linja kard valida li tista' tinkiseb xejn mingħand il-Malta Public Transport. Spjega li l-kart irid ikun fiha ammont tal-flus biex dak li jkun iħallas għal vjaġġ b'mod normali, dan imbagħad jingħata l-flus lura fl-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' wara f'tal-linja kard stess. Il-Ministru qal li matul is-sena li għaddiet iż-żgħażagħ għamlu bejniethom kważi 5 miljun vjaġġ bla ħlas, ammont li mistennija jiżdied bl-estensjoni tal-iskema. Ministru Borch qal li din l-iskema hi maħsuba mhux biss biex tgħin liż-żgħażagħ finanzjarjament, iżda tagħtihom alternattiva oħra għal karozza. Dan huwa impenn kbir min-naħa tal-Gvern illi ser qed iħallas din l-ispiża illi ser iħalli aktar flus fil-bwiet taż-żgħażagħ. Sew jekk huma studenti, sew jekk jaħdmu żgur li japprezzaw illi jkollhom aktar flus fil-but. Però fl-istess ħin u l-iktar punt importanti huwa illi ngħinu sabiex ikun hemm dik il-bidla fil-kultura li meta qed toqrob anke għall-età tal-liċenzja ma tkunx l-ewwel option imma tagħmel użu servizz tat-trasport pubbliku. Il-Ministru għat-Trasport qal li l-iskema li kien hemm fis-seħħ tul is-sena li għaddiet li kienet tippermetti li żgħażagħ ta' 18-il sena jivvjaġġaw b'xejn laqtet lil iktar minn 5,000 persuna waqt li swiet lill-Gvern 200,000 euro. Studenti fl-MCAS li huma eliġibbli għal din l-iskema jemmnu li din setejn anka biex naqqas it-traffiku f'pajjiżna. Naħseb li hija skema tajba ħafna għall-istudenti. Su iktar karozzi naħseb mit-toro għax ħafna jiġu bil-karozzi hawnhekk. Naħseb li hija skema tajba l-studenti bħali jiena ġat nuża l-iskema l-antika. Naħseb tiġi ta' kif tal-18 u nsiba tajba ħafna persuna żaħħa kuljum għall-iskola. Bħala persuna u studenta li qiegħda bla stipendju kontra skola oħra tgħinni ħafna finanzjarjament. L-iskema tapplika għal kull tip ta' tal-linja kart personalizzata u tibda malli l-persuna tagħlaq is-16-il sena u tibqa' fis-seħħ sa ftit qabel tagħlaq l-20 sena. Kull individwu jista' jibbenefika sa massimu ta' 312 euro fi kreditu tul is-sena.